Traċedja fiċ-Ċirkewwa. Il-vittma il-kuntistabli tal-Pulizija PC 730 Kurt Gauci ta' 21 sena mir-Raba Għawdex. Huwa kienet jistenna fil-kju biex jirkab il-vapur lejn Għawdex biex imur lura id-dar. Il-ħin ftit qabel is-6:15 tal-ġimgħa filgħodu. Iż-żagħżugħ niżżel ftit is-sit u serra ħajnejh. Xhieda fuq il-post qalu li uffiċjal tal-GoGo Channel tektiklu mal-ħġiġa tal-karozza u għamillu sinjal biex isuq ħalli jitla' fil-vapur. Il-ġuvni ma li ġie infurmat li kellu jitla minnu fih fuq il-vapur bil-ħażda qabad mol ħażin fejn ma kienx bil-vapur b'konsegwenza li baqa' nieżel fil-baħar hawnhekk f'dan il-mol li hawn warajja. Il-ħġiġ tal-karozza Hyundai Accent kien imtappan bin-nida. Bil-fixla, il-ġuvni saqal fuq il-mol ħażin bil-konsegwenza li spiċċa fil-baħar. Il-membri tas-sezzjoni tal-Addasa tal-Forzi Armati ta' Malta taw l-ewwel għajnuna billi qabżu għalih. Minħabba li l-karozza kienet imsakra huma kellhom ikissru l-windscreen biex ħarġu lill-ġuvni mill-karozza. U għattella fuq il-lanċa ta' tfittxija u s-salvataġġ tal-Forzi Armati fejn hemmhekk pruvaw jagħtuh in-nifs. Il-ġuvni iżda ġie ċertifikat mejjed fuq il-post. Il-karozza ttelat bikrejn li kien hemm fuq il-post biex jagħmel xogħol ta' kostruzzjoni fuq il-mol taċ-Ċirkewwa. Fuq il-każ infetħet inkjesta maġisterjali mmexxija mill-Maġistrat Jacqueline Padovani li ħattret diversi esperti. Sakemm saret l-inkjesta, il-vapur ta' Għawdex beda jopera fil-mol ta' taħt il-lukanda li hemm fl-inħawi. Kurt Gauci kien ilu sena u nofs fil-korp tal-Pulizija fil-kariga ta' kuntistabli. Huwa kien stazzjonat fid-distrett ta' Birkirkara fl-Assa ta' Ħattart. Bejn illum u nhar it-tnejn, il-Prim Ministru Laurence Gonzi ser iħabbal reshuffle fil-kabinett tiegħu. Kien il-ħamis filgħaxija li Laurence Gonzi ħabbar l-intenzjoni tiegħu li jaqsam il-Ministeru ta' Karm Mifsud Bonnici fit-tnejn. Ftit sigħat biss qabel mal-ġimgħa filgħodu saret id-diskussjoni dwar l-estimi tal-istess Ministeru, fejn fl-aħħar ġimgħat kienet qed issir kritika qawwija minn Franco De Bono. One News jinsab informat li l-Prim Ministru offra il-Ministeru tal-Ġustizzja lil Beppe Fenekadami li dan iżda min-naħa tiegħu irrifjuta. Fid-dawl ta' dan l-iżvilupp, il-Prim Ministru ser jaħtar lil Jason Azzopardi bħala Ministru tal-Ġustizzja. Karm Mifsud Bonnici ser isir Ministru tal-Intern u ser ikollu responsabilità tal-artijiet li tal-lum kienu responsabilità ta' Jason Azzopardi. Bħala Segretarju Parlamentari responsabbli mis-self-employed, minflok Jason Azzopardi ser jinħatar Robert Arrigo. Ir-reshuffle li ser iwettaq il-Prim Ministru ser tara wkoll il Mario De Marco iżhom l-istess dekasteru. Iżda De Marco ser jinħatar bħala Ministru minflok Segretarju Parlamentari. U dan wara li l-Partit Laburista ilu żmien jisħaq li t-turiżmu għandu jkollu Ministeru għalih. Żvilupp ieħor f'dan kollu jikkonċerna lid-Deputat Nazzjonalista Franco De Bono. One News jista' jikkonferma li De Bono għadha ser ikun qed jivvota man-naħa tal-Gvern meta l-Parlament ser jintalab jivvota dwar l-estimi tal-Ministeru li sal-lum kien immexxi minn Karm Mifsud Bonnici. De Bono ser ikun qed jagħmel dan wara li l-Prim Ministru Laurence Gonzi wedu li ser iwettaq reshuffle u wara li wedu wkoll li ser jitħalla jerġa' jikkontesta l-elezzjoni ġenerali mal-Partit Nazzjonalista. Id-dibattitu dwar l-estimi finanzjarji tal-Ministeru tal-Ġustizzja u l-Intern kien ikkaratterizzat mill-kritika li għamel id-Deputat Nazzjonalista Franco De Bono u mill-mod kif il-Ministru Karm Mifsud Bonnici ipprova jirribatti l-kritika li saritlu. Franco De Bono qal illi fil-qasam tal-Ġustizzja hemm bżonn li l-affarijiet jiċċalqu. Dan għaliex fi kliemu l-affarijiet jinsabu mixjin bil-mod. U jekk is-sistema kif inhi tkun mixja, allura wieħed jgħid isma' mixjin. Mixjin. Imma maħniex mixjin. Jew mixjin bil-mod, ħalli ma ngħidx maħniex mixjin. Franco De Bono li telaq mill-Parlament qabel temm l-intervent tiegħu Karm Mifsud Bonnici esprima d-dispjaċir tiegħu għal kummenti li kien għamel Karm Mifsud Bonnici fil-gazzetti matul is-sajf li għadda fejn nipprova jnaqqas l-importanza tad dritt tal-assistenza legali waqt l-interrogazzjoni. Però mbagħad jiena ma nippretendix li nsib dikjarazzjonijiet illi sibt fit-Times tal-21 u 22 ta' Lulju ta' din is-sena ma nippretendix jiena dejjem faħħart l-operat tal-Ministru u l-Ministru jafu dan. Qabel sib dawn id-dikjarazzjonijiet.
Fl-intervent tiegħu l-Ministru Carmifs Bonnici irribatta dik li huwa ddeskriva bħala l-impressjoni li tipprova tingħata li fil-Ministeru tiegħu l-affarijiet mhux qed jiffunzjonaw. Jiena nwieġeb għalihom bil-mod kawt tiegħi, jiena mhix bniedem impulsiv, mhix bniedem illi nitlaq niġri fl-affarijiet tiegħi imma nieħu l-affarijiet bil-kalma għax nemmen dejjem li ż-żejt jitla' fuq l-ilma. Il-kellim ewlieni laburista l-intern Michael Falzon semma s-sitwazzjoni fil-ħabs fejn il-problemi saru ir-regola u rutina ta' kuljum b'nuqqas ta' gwardjani u bl-ammont ta' droga li tkun hemm fil-ħabs. Michael Falzon ikkritika wkoll il-Gvern dwar il-kwistjoni tal-ID cards fejn għal sena oħra jidher li din is-sitwazzjoni se tibqa' mhux indirizzata u dan għaliex il-Gvern alloka biss 10,000 euro għal dan il-qasam. Il-kellim ewlieni laburista l-Ġustizzja Jose Herrera qal li l-kwistjoni tad-dewmien fil-qrati saret allarmanti fejn diversi persuni qed jitolbu lill-Kamra tal-Avukati biex iresqu rikors ħalli jbidlu l-imħalfin jkunu qed jidhru qudiemhom. Jose Herrera deskriva din is-sitwazzjoni bħala kriżi waqt li semma kif fil-qorti hemm l-1000 każ li ilhom 18-il xahar jistennew sentenza, b'każ minnhom ilu jkun differit għal deċiżjoni finali sa mill-2004. Il-gradwa ħareġ jiċċelebra, spiċċa arrestat u akkużat fil-qorti. Dan kollu fi żmien 24 siegħa. Żagħżugħ ta' 22 sena mill-Klin illi gradwa fil-BCom Honours in Management tressa qudiem il-Maġistrat Antonio Mizzi, akkużat illi kkaġuna feriti gravi fuq id-dekan tal-Fakultà tax-Xjenza il-Professur Charles Samut. Dan il-każ allegatament seħħ il-ħamis wara nofsinhar fuq il-kampus tal-Università. Fil-qorti l-istudent qal illi l-grupp tal-gradwati wafqu ħdejn il-bini tax-xjenza u l-matematika u ħareġ id-dekan irrabjat għaliex waqt l-istorbju tal-ħornijiet kienet jagħti lecture. Skont l-akkużat kien id-dekan illi allegatament taħ daqqa ta' ħarta u tajjarlu nuċċali u beda ħireġ id-demm minn imnieħru. Kien f'dan il-ħin illi l-istudent allegatament waqqa l-professur mal-art biex jiddefendi ruħu. L-istudent wieġeb illi mhux ħati u ngħata libertà proviżorja fuq garanzija personali ta' 5,000 euro. L-Assoċjazzjoni tal-Istaff Akademiku tal-Università ta' Malta il-Jumasa ikkundannat l-imġiba tal-istudenti li daħlu fl-Università mingħajr permess. Anka l-Forum Unions Maltin ikkundanna dan l-attakk u qal li n-nuqqas ta' ċiviltà mill-istudenti iħasseb serjament lill-pubbliku. Stqarrija oħra ħarġet mill-Università ta' Malta illi wissiet li se tkun qed tieħu l-passi kontra l-gradwati ġodda illi jkollhom imġiba ħażina u li jeddu persuni fuq il-kampus. L-imħallef Michael Mallija ta' sentenza ta' 7 snin ħabs lil Mario Vella ta' 28 sena minn Santa Venera wara l-instab ħati li kien kompliċi fl-attentat taqtil u fit-teddid ta' numru ta' pulizija 6 snin ilu. Il-ġurati daħlu jiddeliberaw fis-sija ta' wara nofsinhar u ħarġu bil-verdett għal ħabta ta' 7:15 ta' filgħaxija. Il-verdett tal-ġurati kien ta' 7 voti favur u 2 kontra fil-konfront tal-akkuża ta' kompliċità ta' attentat taqtil. Fil-waqt li l-ġurati taw verdett unanimu għall-akkuża ta' teddid fil-konfront tal-istess pulizija fl-istess okkażjoni. Il-każ seħ lura fl-2005 fejn wara ħidma ta' kważi 6 sigħat il-pulizija rnexxilhom jitlu fir-residenza ta' Marco Paċ magħruf aħjar bħala l-Pinzell fit-triq il-Mitnaħa l-Qormi u jarrestaw kemm lil Paċ kif ukoll lil Mario Vella. Bejn il-lejl tal-15 u 16 ta' frar tal-2005 il-pulizija rispondew għar-rapport li xi ħadd spara lejn dar privata li fiha jgħix Marco Paċ. Iżda l-pulizija spiċċaw taħt assedju ta' tiri sparati minn Paċ u Vella u għalhekk il-pulizija tal-SAG kienu kostretti jisparaw xejn anqas minn 34 tir tal-gas ta' dmuħ fir-residenza ta' Paċ. Għal Vella deru l-avukati Angelo Farrugia u Edward Gatt fil-waqt il-prosekuzzjoni tmexxiet mill-avukat Aron Buġejja fisem l-Avukat Ġenerali. Dan il-ġuri issejjaħ bħala wieħed storiku anke mill-imħallef Michael Mallija li qudiemu instema' dan il-ġuri għal fatt li kien hemm 7 ġurati nisa u 2 irġiel fil-waqt li 2 mit-3 ġurati supplenti kienu nisa wkoll. Il-preżentazzjoni tal-film Poker Generation saret nhar il-ħamis f'lukanda ewlenija f'pajjiżna. Il-film jitratta dixxilpina partikolari tal-poker, it-Texas Hold'em. Gioco di provenienza americana, fondato sul raggiungimento di particolari combinazioni. E mio marito non ha un lavoro. Torna a lavorare, che minchia ne sai tu della vita? È solo colpa tua, sei tu che mi hai insegnato queste cose ai ragazzi. Waħda mill-atturi prinċipali f'dan il-film hija Francesca Fioretti, wiġġ diġà magħruf ma' dawk kollha li jsegwu l-edizzjonijiet tal-Grande Fratello. Anna, che è una ragazza napoletana che si trasferisce nella Milano bene e di giorno lavora in un bar e di notte lavora in un locale di pole dance per una causa specifica che non diremo adesso. Francesca tiżvela ftit mill-istorja ta' dan il-film.
Melita Tonjoli, attriċi wkoll fil-film kif ukoll ex-parteċipanta tal-Grande Fratello, ħadet sehem fil-programm Il-Sin in-Nisa fuq One flimkien mal-attur Andrea Mantovoli. Il Sin in-Nisa, che è la lingua delle donne. Questa sera il Sin in-Nisa. Sì, ma tu che c'entri con la lingua delle Sin donne? in-Nisa. Ah, le conosci tu, il Sin in-Nisa? Kienu bosta dawk li il-bieraħ fil-belt setaw igawdu id-dera mill-aktar partikolari u li tiġbed lajn ġewwa Misraħ l-Assedju. Xogħol artistiku u oriġinali bix-xogħol tal-ġiġ hija s-siġra tal-miliet li nxteret tal-ewwel darba il-bieraħ fil-belt. Mhux biss b'kurzità imma wkoll b'ammirazzjoni kbira kienu bosta li wafqu sabiex igawdu dan il-kapolavor artistiku b'ornamenti ikkoloriti tal-ħġieġ. L-idea nibtet ftit ta' xurilu mill-kumpanija Mdina Glass u ħadet madwar xarejn xogħol minn 7 artiġjani illi ħadmu fuqha. Is-siġra tal-miliet hija għolja madwar 7 metri u toffri spettaklu ta' kulur filgħaxija. Fl-istess inizjattiva parti midħul mill-beħ tal-ornamenti ta' ħġieġ illi se jinbijaw mill-kumpanija matul il-ġranet li ġejjin se jmorru bris Elistrina. Il-temp għal-jum ta' s-sibt 3 ta' Diċembru mistenni jkun ftit jew imsaħħab bħal biet ta' xita iżolati, il-viżibilità tajba, ir-riħ ħafif minn nofsinhar. L-ogħla temperatura 18 grad Celsius, l-inqas 12 grad Celsius, indiċi tar-raġġi UV 2. Immarkaw bħala traċċi t-total ta' xita fl-aħħar 24 siegħa. Il-total ta' xita mill-ewwel ta' Settembru 275 mm.2. Il-baħar ħafif, l-imbagħad ftit li xejn. Temperatura tal-baħar 20 grad Celsius.